Waħda mill-miżuri li se jitlu fis-seħħ fit-2 ta' Awwissu biħsieb li tiffaċilita aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata tal-individwu hemm dik li l-ħaddiema se jkollhom 5 tiem leave addizzjonali li jistgħu jittieħdu sabiex jieħdu ħsieb lill qrabathom. Dwar din il-miżura One News tkellem ma' Roslyn Borch, iċ-Chairperson tal-Employment Relations Board u avukat li tispeċjalizza fil-liġi tax-xogħol tkellmet dwar kif dan id-dritt il-ġdid fil-liġi Maltija huwa magħruf bħala carers leave. Dan il-leave huwa għal dawk il-ħaddiema li jkollhom bżonn jieħdu ħsieb il-qraba tagħhom. U dan ħajkun għal 5 tiem. Dawn il-5 tiem ħajkunu mhux imħallsa, però dak li jkun jekk ikollu bżonn jieħu ħsieb lil xi ħadd li għandu sitwazzjoni medika serja, ovvjament din il-persuna tkun tista' tkun eligibbli għal dawn il-5 tiem. U hekk qed nitkellmu fuq pereżempju meta tieħu ħsieb it-tfal, jew il-żewġek, jew xi ħadd li jkun fi sħubija ċivili. Roslyn Borch spjegat kif min iħaddem irid jagħti dan id-dritt lil ħaddiema. Ovvjament min-naħa ta' min iħaddem jista' jitlob għal dik il-prova medika. U din il-liġi hija hemmhekk biex tgħin lill-individwu biex hu jkun jista' jieħu l-leave biex jieħu ħsieb pereżempju l-ġenituri jew it-tfal jew il-partner tagħhom. Imma wkoll fl-istess ħin min iħaddem mbagħad jista' jsaqsi għal dik il-prova medika biex ikun hemm prova li dan huwa minnu u għalhekk qed jieħu dan il-leave. Il-pakkett ta' miżuri li tħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa jinkludi wkoll 4 xhur leave għal ġenituri li 2 minnhom se jkunu mħallsa. Hemm ukoll il-miżura li kull missier jew it-tieni ġenitur ekwivalenti se jkun intitolat għal 10 tiem leave fl-ewwel 15-il jum wara li titwielet it-tarbija. Dawn il-miżuri soċjali huma parti mid-direttiva tal-Unjoni Ewropea intiża biex toħloq aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata tal-individwu. Fil-manifest elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Laburista wiegħed li Gvern Laburista ġdid jaħdem sabiex minn din is-sena tiġi implementata din id-direttiva. Fis-snin li għaddew, il-Gvern Laburista kien katalista biex pajjiżna iddaħħlu miżuri li rivoluzzjonaw is-soċjetà Maltija, inkluż il-leave tal-maternità.